Brillanti Dance Kull narta ġima fit 8 nofs, dejjem fuq għan Fil portu il kbir sorġa l-bastiment militari Amerikan USS Nizze, destroyer tal-klassi Arleigh Burke, li għandu fuq umma madwar 350 membru tal-ekwipaċ. għal dawn disa disaċur il-vapur kien għet jintuza għazzamma tas sigurta fil-Bahar Mediterran, fl-imkien mal-George H.W. Bush Carrier Strike Group. Il-kaptan tal-bastiment Katie Jacobson spiegat lil One News li Malta hija l-aħħar waqfa tagħhom qabel ma jirritornaw lura d-dar għalet li bħal bil-manutenzjoni tal-apparat abbord għabel ma għall għal-ħarvjaċ lejn l-Stati Uniti. Intant ija esprimiet kemmi jagburija bl kwipaċ taħħa u għallet ma jiddispjaċijiex li waqfu fil-gżira ta' malta tant li t-konsidra li terġa t fil-ħin liberu taħħa mal-familja. jat li l-bastiment u għapjanat li jerġa Malta fl-2027. So, I have never been to Malta. This is my first time. Uh, the, the country is absolutely gorgeous. I, I would love to come back on a uh, more personal visit uh, with my husband and, and kids, perhaps. I can't tell you how excited I am to, to hug them, to kiss them again. Uh, it's, it's been a long time, and uh, I'm really excited to get back home. l-ambasċatriċi Amerikana għal malta Constance J. Milstey laqet bi pjaċir iż-żjara tal-bastimentu saħqet l-servizz tal-kmandant Katie Jacobson, mod partikolari jenfasidza il-kontribut blaqist tan-nisa fil-militar tal-Istati Uniti. L-ambasċatriċi Milstein zidat tejt l-żjara tal-USS Nizza ija dimostrazzjoni vizuali tal qawa tasħubija bilaterali biex nżommu l-Mediterran sikur u opportunità għal-forsi armati ta' Malta u nejvi tal-Istati Uniti biex jaqsmu l-kompetenza marittima tagħhom.